Salvo Dalli inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għal qtil ta' ibnu Antoine Dalli li seħħ il-ġimgħa filgħodu f'Ħalaxaq. Dalli ta' 68 sena miż-Żurriq tressaq il-qort is-sibt wara nofsinhar u kien mixli li qatel lill-ibnu Antoine Dalli ta' 37 sena u li huwa missier ta' żewġ titfal. L-anzjan magħruf aħjar bħala id-Danger Man ġie akkużat ukoll li żamm u uża arma tan-nar ripposta bitat. Id-delitt sar fid-dar ta' Salvo f'Ħalaxaq. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu ma' One News li l-qtil seħħ wara li qam argument bejn il-missieru Liben wara li Antoine prova jieħu l-flus ta' missieru sabiex jixtri droga. B'reazzjoni għal dan Salvo Dalli allegatament qabad l-arma u spara lil-ibnu. Fil-fatt qabel tersaq il-qorti l-Pulizija indirizzat konferenza tal-aħbarijiet fejn spjegat li mill-awtopsa li saret is-sibt filgħodu ħareġ li Antoine Dalli miet btir f'nofs żaqqu. Kien għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu x'ħin il-Pulizija rċevit żewġ rapporti li possibilment kien hemm argument u ġie sparat tir fi triq il-Gudja f'Ħalaxaq. Malli l-Pulizija waslu fuq il-post kien Salvo stess li fetaħ lill-Pulizija. Il-Pulizija setgħu jinnotaw ukoll fil-kuritur li kien hemm qadira demm u taqtir tad-demm tul il-kuritur kollu sal-kamra tal-banju. Kif daħlu fil-kamra tal-banju, il-Pulizija sabu raġel mitluq aktar bla ħajja għal daqstant issejħet l-assistenza medika fuq il-post iżda r-raġel ġie ċertifikat mejjed mit-tabib tal-emerġenza. Il-Pulizija anke sabet is-senter li ntuża f'dan l-omiċidju. Il-vittma kif edna intlaqat minn tir wieħed fin-naħa tan-nofs ta' żaqqu u l-arma li allegatament intużat f'dan il-rejat instabet fuq sodda fil-kamra tas-sodda u anke l-arma ġiet elevata mill-Pulizija. Kemm il-missier kif ukoll Liben huma magħrufa sew mal-Pulizija, b'Antoine mhux l-ewwel darba li xellef difreh mal-ġustizzja fuq droga. Jidher li dan mhux l-ewwel argument familjari li seħħ fil-familja Dalli. Fil-fatt il-Pulizija kemm il-darba sejħet sabiex tassisti u kemm il-darba ħadet passi. Fi frar li għadda Salvo Dalli kien nagħta sentenza sospiża wara li prova jweġġa' gravi lis-sieħba ta' ibnu. Fil-fatt huwa ġie akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu mill-qorti fi frar li għadda. Sa xahar ilu, Salvo kien qed jingħata l-kura fl-isptar fosthom fl-isptar Monte Carmeli. Fil-fatt fil-qorti d-difiża minkejja ma talbitx ħelsien mill-arrest talbet lid-direttur tal-ħabs sabiex jagħti l-kura meħtieġa lill-anzjan. Fl-awla quddiem il-Maġistrat Estrid Mejgrima u fil-preżenza taż-żewġ uliedu l-oħra, l-anzjan der kalma l-aħħar. Wara li ntemmet is-seduta, Salvo li għandu problema ta' mobilta der ħireġ mill-qorti, miexi bil-mod il-mod u jistrieħ fuq bastun tal-injam. Huwa daħal fil-karozza tal-Pulizija u ġie eskortat lejn il-faċilità korrettiva ta' Kordin. Għad-difiża deru l-avukati Lenix Vella u Marisa Mifsud. Bħala parte ċivili għat-tfal tal-akkużat deru l-avukati Franco De Bono u Kathleen Grima. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispettur Keith Arno u Rodri Kattart.